Wow, mara xieħa dejjem tikness jew saqqi barra. Gladys, lili hija wkoll għatli. Għatli biex noqgħod attend minn Dr. Hisni, għax dak darba qatel raġel jismu Buddy. Omma! Vera, Harry, ġi qedlek li qatel xi wieħed jismu Buddy. Lili Gladys qaltli. Ara dax jitkellem illum. Vera m'hiex titkellem. Ejja għidna xi ħaġa oħra. Għidna l-postijiet tad-dinja kollha waħda waħda. Għajja koplu l-labu mana. Issa kien ġej prof nistaqsu għal fejn qatel il-Buddy ta'. Ġifieri ma niġrux. U x'niġġel niġri. Non ċarġa hawnhekk. Jiena spettur kanina. Hello, sinjura. Int għajna? Le ma naf minn int. Inqala xi ħaġa ser. Għalissa xejn. Għandkom permess għal din l-attività li qed tagħmlu llum għal jista' jkun? Ejja mela, kollox kif suppost għandna għandi dokumenti fuq. Tajjeb. U x'inhu jiġri hawnhekk proprjament? Illum tajna bdu ta' jumejn tlila kwarta mil. Kollox għal karità qed jiġi organizzat. Dawn il-ġuventur qed jaħdmu b'mod volontarju u jidħullu ħaniġru ser bris l-isptar tagħna, Dar Jacob. Dar Jacob? L-isptar tat-tfal? Eżatt. Nista' nassigurak li kollox skont il-liġi għandna ser. M'għandix dubju. Kombinazzjoni ridna ninżlu tal-isptar, ħansaqsik xi mistoqsijiet. Iva? X'taqna nistaqsuk xi mistoqsijiet dwar l-limużin nistar qed nadakont Mastur Eric, verna? Inti miss? Valerie de Majo. Valerie. Tista' tiġu anytime għadha fil-għodu hemmhekk ħankun jiena. Nagħmlu hekk mela, Miss Valerie. Nawguralkom. Jalla li ma jkollkomx intoppi u kollox imxi b'wiċċ il-ġid.
Sibt attività daqshej perikoluża u bla gost biex tiġbru l-funding jekk ma jimportax ngħidlek. Mhux perikoluża ħafna aktar minn sport ieħor spettur. Dan huwa d-delissu tagħhom dawn in-nies. Hawnhekk isibu żwok tagħhom. Aħjar milli jgħodu jiżwukaw fit-toroqx. Anzi jmissu jkun hawn ħafna aktar postijiet bħalhom da. Minn daqshekk veru. Almenna ma jgħodux jiġru fit-toroq. Hawn erba' da druk kull maw bilqżis l'għandhom. Hawnhekk ikunu miġburin. Sanħallik mela. Awguri mill-ġdid, u nara kada. Intom bulle bella din. Jiviva bulle bella. Għedin nsawa da wetni. Jisom iċi kuċċung. Għafni għakkonsolet l-għakkonsolet. Għaw ta' fomtom. No, ma naħsibx li la' fomtom. Ma da fom, xmem, mux dak li ġabra. Ja, la, xel, eki, ma kif ma nistaraf dak li, dak li. Fejna, mux ta' kiedi kiedi wizan għaddek, għadda raw sa' ta' għamel, buffu. Għaddek xel, ek ta' ċerna. Walla ħarsi kun jaf. Alla ħġġej ta' mela. Xirċbuni l-karotzi, u jili biex nġi, biex taċni missjon. U biex tara li jili. Biex nara li jili. Alla vorek dibtli. Dibtlek biexa. Metlix li. Metlix ħafna affarijiet insomma, Tommy. Meta bniedem ma jgħixxertu affarijiet, mux qed jikdeb. Ma jistax jikdeb jekk ma jgħixxej. Meta wieħed ikun qed iżomm xi informazzjoni għalih, xorta waħda jkun qed iksar liġi. Isma nxob xi tlix kun wiska qabel ġejt, mhux informazzjoni żammejt jiena. Metlix li kellek il-kondotta mħanżra pereżempju. Jien m'għandax il-kondotta mħanżra. Eħe għandek, missier qalli. Żgurax missierek jista' jgħidilha t-tifla u biex jiftħel għajnejha. Ara li missierek pereżempju spettur tal-pulizija u alla jbierek xi spettur hu. Dak orrajt hu li ma titkellem xejn. Ma ġetniex frasi. Il-ħanżira mela ġie frasek allura. L-għandir kondotta maħmuġa? Dik ġietek frasek. Rid biex magħna kont meta missierek ġabar il-fusinu. Mhux hemm kont int. Hemm ħafna affarijiet li ma nafx fuqek, Tommy. Mhux bil-fors li hemm ħafna affarijiet li ma tafx fuqi mela aħna naf flimkien xi 200 sena. Int kont taf li nkber ġostitut, pereżempju? Kont taf li jien għandi tnejn ħuti ikbar minni? Kont taf li mhux veru jisimni Tommy jien? Mhux veru jismek Tommy. Le. Mela x'ismek? Teodor. Teodor. Teodor Kristi. Vera. Wow, ha. Ta' mhux vera. Ija vera. Teodor sabiħ. Ara ma jfettilex xi xaqqas missieri ma jgħid li hekk. Bej fej ġabu nisem? Għax missieri dilettant ta' Van Gogh il-pittur. Imma dak jien minn għalija mhux Teodor kien jismu. Għax tiegħu kien ħuh, il-pittur Vincent. Sikkina u kol fideħ, u bada jġu għarajna. Min, Dr. Kristin? Int vera tifel għiddin. Veru, ux vera, Harry. Imma jitlu sikkina ta' fideħ. Ma kellu xie bajro, sibtu għas sikkina fidla. Laqas bajro ta' ma kellu nasab għallu xej. Le, sikkina kellu, kbira u kol, dik ta' meta għatel il-badi. Ela b'sikkina għatlu il-badi? Badi minnu.
Raġan xieħ kien jiġboru fl-iċkat tal-lemunata fil-żibel. U mollem? Ijwa, ħi, kien qatqal fil-żibel tal-isptar u l-prof taħxeba sikkina. Veru. Ux veru, veru. Jimina li jabadi kien il-kelb li kellum qabel ma ġabu l-bu. Kellum kelbi għabel bu. Iva, niftakru. Jina l-mammi ġili smajta s-semmi, minna li jabadi kien jismu. Ma laħna jidilkom ġdja. Il-prof għadal il-dar ħagġa xieħ kien jiġboru fil-iċkat. U il-kelb semmi uħali. U l-kelb sar minnu? Forsi ħar. Isma, ġbina, ħjan nirrapportaw l-pulizija ta? X'ni nirrapportaw? Li qed ispissjaw? Li qed imutu n-nies. Forsi spara xhur lib. Smajta mi tqod ħin abert. Ma smajt xejn jien. X'i smajt? Bdew jitqod ħina meta tlaqna. Ala bdew jitqu. Għax għandek mixja ta' n-nejk. Naħseb għax qisna żewġ handikappati, jien qed lek neħdu jomejn ara. U kont sa niġġena mid-dar. Aħjaraw barra. Ġewwa nkompli l-imbiż. Għax orti jibes għadek ta' għax biex tkellimni tindur isek Robocop. Naħseb biex dew jitqu. Naħseb għax għandek il-mixja ta' n-nejk. Jiġribi, naj, ux dik mara. Zew xil, ribis għandi, wej, wej, wej. Oh, wej. Xie tlif, ha? Dej, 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 dej. Għad sewa, jen u għol. Ok. Nistaw mor il-nutrien, kjek tri. Ok. Titnajet il-loktok biex, paċ wahde. Nile, sa' n-ot maħaj, William, mor.
Allora, sabiħa, tal-tanta tal-karozzi ma min? Lelen, ma la rostieġi, ta' xandu karozza sej suqbijan? Mela Rus. Da, kemma. Għambat kif għalaq il-sitta xkem marri studja barra? U għara ħames nirraġa ġilura u ġiħu ħroġna mill-istitut qabel iż-żmien. Kontex maħuk? Ujja, kontex maħija. Ftit għamilta. Għax jien għandi għalla għalija. U dak noqgħod dottur u hekk. Kif ma ġiex għamillu? Min jaf? Dak u ftit strampta. Però naħseb il-kuġi kien jieħu pjaċir illu, għax dak dilettant tal-karozzi ta'. Dak kellu Mustang ma kienx hawn ieħor bħalu ġo Malta. U ħa ngħidlek fit-triq ma tantx tilablu ta' dak, dak taf x'għandu. Dak għas-sewqan tiegħi jara żejjed. Ne, pers li akbar minnek, ikun ftit aktar matur u jibżali forsi. Le, jibżalija. Dejjem waqaf miegħi ta' kull meta kont fit-trabel u hekk dejjem sibtu. Vera kont il-ħabs. Għadi kif tibżuqhom il-mistoqsijiet. Tikdiebx. Inti jmuġġa qallek missierek? Le, ma qalliex missieri, Tommy. Ma nagħti xi peċluq u ieħor. Għamilt sentej? Sena u nofs. Fuq xiex? Mhux affari tiegħek. Fuq hekk ma jkellmekx ħuk. Ħija taf għalfejn ma jkellimniex. Ħija ma jkellimniex, għax jien moża u montum. Għalhekk ma jkellimniex. Però meta kont kordin, kuljum kien jiġi jarani. Laqqas bwilli u l-oħrajn kienu jiġi kuljum. Ma vera, fis-serjetà, kontet ngħidlek. Nammrakom ħafna lilkom, ix-xogħol li tagħmlu inkredibbli. U naħseb tkun vera persuna speċjali biex tagħmel ix-xogħol li tagħmlu anta. Jien ħanajlek għax m'għandix skola, ta' ma nafx xejn u m'għandix kwalifiki, għax kieku nagħmel naqra xogħol volunteer work magħkom. Fekk għad mur skola mela. Xifhem jien għall-mamma meta kelli ten batitni l-istitut. U hemmhekk tgħallem skola. Tefitek l-istitut? Jep. Ftit li kont imqareb u kienet tata kif tilaqa l-papa l-Ingliż u. Għalhekk jidejk l-Ingliż, mela? Għalhekk l-Ingliż. Kellha breakdown enormi dak iż-żmien, qas kienet timxi li ma tibdix twerżaq, problemi ta' Matthew, ma bdix tifilħu, jien problemi tiegħi. Tifatek l-istitut. Tifatni l-istitut. Ah, l-istitut, vera kien żmien bomba ta' ġifieri, hemmhekk iltqajt ma' Najo, Tommy Willy. Min sħabek? Hu Dr. Kristi? Mela. Konna morru San Giuseppe nħamlu. U kien hemm Dr. Kristi wkoll, kien jgħid tal-inqas Tommy imma qatt ma rajthom. Dr. Kristi kien l-istitut ukoll. Mala. U l-għet għandek żball. Kellhom parents, missieru għadu ħaj sal-lum. Żgulli missieru għadu ħaj missieru nafu, dela tant ħafna ta' karozzi. Issa saqsel it-Tommy ta' ma le minn għalijek tat-tabib ma nafx. Jekk niftakar sew x'sentejn kien għamel hemm, għax jien kont San Giuseppe twelit. It-Tommy, it-Tommy ħed, trabbejna flimkien. Dejjem kont nintefgħu flimkien, fimtu ħuh kien kbir. Minn għalija kellu xi 14, ma nafx issa nsaqsel it-Tommy. Għala kont l-istitut mitwelit. Mhux għax kelli l-mami naqatuba u ma sabiet ċużu għal tifel gustuż bħali. Mela ma tafx minn jommok. Le, ma qasrid inkun naf issa. Ma tiġik xna kurzita kultant. Xej. Ekk, kultant jeddi l-ħsib minn moħħi, najt min jaf minnu missieri biex nara xieħdem jew jekk jixbaħniex, ma ommi le. Mala. Għala. Għamil 16 sena kieku qatt indenja truħa mqar darba, sajt ħatara kif inhu dak il-ħanżir, jekk kadu xi ferfer. Kont noqgħod inħabber rasi jien. Imma tix taf bija, jien ma rridx naf biha. That's life, baby. Ma nafx jien. U laqgħet għandek għalfejn tkun taf sweet. Jiena waħda ngħidlek, irringrazzi l Alla kull filgħodu li kellek jew għandek parents li jħobbuk u qegħdin hemm għalik 24 siegħa kuljum sakemm Alla jogħġbu mod ieħor. Tamam f'Alla William. Willy. Ngħidli Willy. Mhux ovvja, mhux hu l-boss. Alla ħares ma kienx hu, għax tikud id-dinja fuq s-sodra naċċisi. U ħa ngħidlek waħda. Ma tinqala xi diżastru naturali, bħat tsunami jew xi terremot, qegħdli kien għaljenat. Inna ju bil-kubra.
faċilli ċejt Erik. Huwa fid-dmir tiegħi li nara l-kolossu. Forsi osqom xi ħaġa. Is-Sinjur. It-tiju tiegħi, Franz. Hu Sur Mike? Le. O Merik nen se kienet oddi. Għandi fiċi, Sinjorina. Valeri de Main. Il-pjaċir huwa tiegħi. Isma, ma tidux morna raw it-telqa' minn fuqux. Hekk hemm fejn ipoġġu ħjar ma f'dan l-istorbju. Ġasta xi kapuċċino u fuq. Mela le. Xirġaw jamlu għajrejdu jew. Ma tistax tiddikjara r-raġel tagħna rebbieħa mhux bejnietna. Le. Shelly, x'kont qed tagħmel hemmhekk? X'ejn niġbed fit-ritratti. Tiġbed ir-ritrattik? Eh, nista'. Fin-nofs! U hija x'ħaġa b'mhux għall-ftit qed ma kont se nibqa' hemm kien hemm da hawn ir-raġel fejja wkoll. Intu rajt jewa. Ija mela, kont qed niġbed fit-ritratti. Ma ġbitx ir-ritratt għandek bħal naftu nħarsu lek? Ija għandi ġiet ngħid jak ukoll. Xejxej tajtu ftit każi, mhux isnaqat ma neżisti għalikom jien. Tiex hux tajt jam intix xenata biex tiġi. Mejna m'hemm xenata. Inti tagħmel xenata. L-amur id-dan huwa fid-dati. Ejja hux se tgħidu li morna ħalfana u li tagħmel isuq, ħarġet ċelli fin-nofs biex tiġbed sir ftit ritratti. Isma' hi m'għamiltx opra kbira taħriġ f'nofs triq, kien kont tajrid karozza anta alla kont. Għandha raġuna. Thank you. U jgħu għarraj ċaġa, b'dax mux biex t-tratti għak jent? Għara ħammu. Fej sejra? Dar. Għadde sejra? Issa nimxija. Xeli! Għajgħu l-immur, boys. Ciao, Tom, bye. Jgħu għemmuħkom, jgħu good luck. Tal-beza dik għeddi, frata, fif ġennetni. Għaraf, su Tomi. Għazgull li għaraf, Tomi. Għazgull li għarfu tal-bri li bestijaw, t-ċeba għala. Li bestijaw mi? Eh, Tommy, jo. Bernard, mux xabib taħna ma nejdlu xie. Jaw, pej, jibla. Liħal, ek? Ma nejtu duja għali xari, jaw. Uwejja. Taħfu minnu tal-motor, jo le? Tommy, Willy, li ma kienx għalih dak kienu ħajadu minn fuq, għazrux karozzi. Taħfu minnu, jo le? Għara, Bern, ħan nispiega għalek, dak darba kienu sijes jirqa tadila. All right? Għandu ċans il-ħabib taħna? Għajalna jirbaħ, u jekk sajgħat il-flus kolla għal-darġakob. U jirrit jirbaħ? U jirrit jirbaħ għalli l-flus mgħarru kolla għal-darġakob. U Miss Valerie tkun kontenta u xek. Allura, Sinjorina, kif se tkompli s-serata? Xina jgħid u naħseb li dolwaħ nitlaq. It-tiġrid irridu jsiru kolla l-lejla? Le, issa jagħmlu rawndi uħor wara dan ħalli għaddu 15. U mbagħad għadha jsiru tliet rawnds oħra ħalli naslu għall-aħħar tnejn. U xejn Gerrit? L-lum jgħaddu 15, għed minnom ikun baj. Mbagħad għadha jkun hemm 7 kontra 7. Mbagħad 4 kontra 4, ovvjament jidħollu ra dak li jkun għadda baj, mbagħad semi finali, mbagħad nejhom mbagħad naraw. U l-final bejn ir-raġel tagħna u xi wieħed minn dawn l-iżvinturati. X'eħel Morosi issa? Iva, ja raġel dak il-ħar taqbadni għal tak nervuż f'dan id-djum kien ruħ qed iddejjaqni wkoll. U b'kapuċċino fejn baqa'? Jien naf minnu sani. Mhux anke jien naf minnu sani. Le, iġi firri naf minu propja, naf xismu, naf xkull jomu, naf fejmu l-għara. Mur. Nara, iġenna. Ma nistax. Ma tafx. Ma nistax. Akka jien naf minu s-sani. U mullem. Iba naf. U fej sir taf. Għax għalli Oliver. Oliver, il-ġdijt. Eh. U Oliver minn fej sar jaf. Għalli la, għalli Gladys. Gladys. U Gladys fej taf. Mux Gladys, end fej taf.
Għax darba qalt li l-mami, imma qalt li biex ma ngħid li l-ħadd, kelli nagħmel promis. Ma tistax tagħmel promis mara lura aħna ma ngħidu l-ħadd. Ma nistax. Uwejja ġulli, markun jomu! Le. Ma l-għura li għudu namlu promis, promis li ma nejdu l-ħat. Promis li jek nejdu l-kom xkull jomu s-sani. ħat ma jikxifni u ħat ma jgħid li l-ħat barra minn daċ-ċirku taħbib. Promis? Promis. Ejja, ġulli, għajdinna minn s-sani. Is-sani kull jomu kħat. Illa, jiskiema u s-sami jihildu ma. Għal ogħien, kemmu s-sami ħazzuna għadalju. Dawk iċ-ċwievet law. Issa! Għadlek iċ-ħed dawk iċ-ċwievet law. Nasib jek nil-ġan għajdu nispicċa fal-badi. Għawajja, naqtaw, minn jieġi jgħidlu, stalla pun il-barom fil-korotu, jek jgħidinna, le, jgħidlu għan tipatku, naħar pun iġru. Profs, nistaw jek għadbok nil-għabu ġal-korotu, please? Le. Ok, thank you. We'll be right back.
can't stand.